Fit-tieni kwart ta' din is-sena, jiġifieri bejn April u Ġunju, l-għadd ta' passiġġieri tal-cruise liners kien ta' 273,900 jew żieda ta' 21.6% fuq l-istess perjodu sena qabel. Dan ħareġ minn statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO li wriet kif anke n-numru ta' cruise liners li daħlu f'pajjiżna żdied b'30 fuq is-sena ta' qabel għal 128 vapur. Dan ifisser li l-medja ta' passiġġieri abbord fuq kull vapur kien ta' 2140. F'analiżi aktar id-dettaljata ta' ċifri joħroġ kif il-maġġoranza assoluta tal-passiġġieri, ftit aktar minn 80%, kienu fuq vjaġġi li għaddew minn pajjiżna bħala waħda mid-destinazzjonijiet. Ħarsa lejn is-swieq turi li 35% tal-passiġġieri kienu minn stati tal-Unjoni Ewropea, bl-aktar popolari jibqgħu is-suq Ġermaniż u dak Taljan. Minn barra hekk, l-Istati Uniti kien is-suq l-aktar popolari fost passiġġieri minn barra l-Unjoni Ewropea, segwiti fil-qrib mis-suq Britanniku. L-aktar età popolari fost dawn il-passiġġieri kienet dik ta' bejn is-60 u 79 sena, segwiti minn dawk li għandhom bejn l-40 u 59 sena. Meta mbagħad wieħed jaqa' dawn iċ-ċifri mal-ewwel kwart tas-sena, jidher li fl-ewwel nofs ta' din is-sena il-passiġġieri tal-cruise liners żiedu bi ftit aktar minn 50,000 meta mqabbel mal-ewwel nofs tal-2023.